Fuq medda 14-il sena ingħataw 10 miljun ċittadinanza minn pajjiżi differenti tal-Unjoni Ewropea. Dawn l-14-il sena jkopru snin ta' bejn l-1998 u l-2001. 90% ta' dawn iċ-ċittadinanzi ngħataw lil persuni ġejjin minn pajjiżi barra l-Unjoni Ewropea. Miċ-ċifri pubblikati mill-Unjoni Ewropea jirriżulta li l-akkwista ċittadinanza Ewropea minn ċittadini ta' pajjiżi mhux Ewropej iktar ma jgħaddi żmien aktar qed isir xi ħaġa komuni. Dan l-istess tħarriġ jgħid li l-aktar pajjiżi Ewropej li ħarġu ċittadinanzi kienu Franza, ir-Renju Unit, il-Ġermanja u Spanja li bejniethom dawn l-erba' pajjiżi ħarġu iktar minn 6 miljun ċittadinanza. Intant meta kien qed jieħu sehem fil-programm One Breakfast News Weekend, l-opinjonista Andrew Azzopardi għalli min jgħid li b'dan il-programm ta' ċittadinanza b'investiment ser nitilfu ruħna huwa argument bla sens. Allura għanna nirrispettaw l nfusna. U allura dal-argument li inti titlaq mill-punt li dawn in-nies jisom sejħdu lek ruħek huwa argument bla sens. Andrew Azzopardi għalli ma jistax jifhem x'in il-pożizzjoni tal-Partit Nazzjonalista dwar il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. L-iktar ħaġa li għadni mgerfex fuq hija il-pożizzjonijiet tal-oppożizzjoni dajt il-verità li minix ċert jekk jaqblux jew le, jew jekk jaqblux imma jriduha b'mod differenti l-iskema. Huwa kompla biex jgħid li ma jista' jara l-ebda xkil lil pajjiżna permezz ta' dan il-programm ta' ċittadinanza b'investiment. Però li jiena fil-fema tiegħi naqtaw isu kompletament jiena sinċerament għadni ma narax argumenti b'saħħithom biżżejjed għalfejn din l-iskema ma ssirx. F'dan l-istess programm ħadu semmu wkoll il-Ministru tal-Finanzi Edward Cicluna u l-kandidat Ewroparlamentari Laburista Sharon Guder.